L-MHRA tgħid li fit-tibdil li se jidħol fis-sehh m'hemm l-ebda miżuri speċifiċi li jindirizzaw il-problemi li t-turisti qed jiltaqgħu magħhom meta jagħmlu użu mit-trasport pubbliku f'pajjiżna. Aħna nħossu li l-effett ħajkun minnu għad hemm ħafna problemi dak li huwa rotot, hemm ħafna dewmien. L-MHRA tgħid li dwar it-tibdil la kienet ikkonsultata minn Transport Malta u lanqas mill-Arriva. Il-kap eżekuttiv tal-MHRA George Schembri jgħid li wieħed mill-ilmenti prinċipali tat-turisti li ġew fuq btala f'pajjiżna kien is-servizz ta' trasport pubbliku. Daw l-aħħar xahar kellna mal-inqas 300,000 viżitatur u daw żguri użaw darba t-trasport pubbliku. Nistgħu nimmaġinaw l-impatt jekk daw kellhom esperjenza qarsa meta użaw it-trasport. L-assocjazzjoni tgħid li l-kummenti li għadda l-Ministru Austin Gatt li l-ilmenti tan-nies mhux se jifqu lanqas jekk jgħaddu 10 snin oħra iqajmu dubju dwar jekk hemmx rieda tajba biex il-problemi jiġu ndirizzati. Sarit bħal daw, jekk għandna problemi qed jgħidu li se jkollna aktar problemi ma tantx jagħti konvenenza fis-servizz. Sa dan it-tant fi stqarrija l-Kunsill Lokali taż-Żejtun qal li minkejja li se terġa' tibda topera r-rotta diretta l-Belt Valletta, nofs ir-residenti tal-lokal xorta se jitħallew mingħajr trasport. Ir-rotta li saret b'nuqqas ta' konsultazzjoni mhux se tkun qed taqdi lir-residenti li joqogħdu fiż-żoni ta' San Clement u Ġebel San Martin.